halleluja. Nilqawkom eżis aħwa li qegħdin tarawna fuq Facebook u YouTube. Aħna l-darbohra ninsabuwaw bħal dejjem fl-essenza ta' Apostle Gordon ukoll għax bħalissa qiegħed jistrieħ ftit. Imma illum għandna wieħed mill-aħwa tagħna, Kurt Vella Petroni, nistiednek biex titla' hawnhekk u nitlobkom tagħtuh ċabċipa u laqgħa kbira għal dak li l-mulej issa għandu għalina minnu. Paċi ma'kom ħuti. Thank God for you. Thank God for you, dear. Thank you. Nigrazzja Alla li għedina illum għax kollox huwa bil-grazzja tiegħu. Tassu bil-grazzja tiegħu li ma nista' ngħidu xejn for granted. Għaxaw palissa postijiet Christians li jimxu ma' Ġesu, għajt iġu persekutati, u aħna dinaw bil-eda, għanna d-dawl, għanna l-air condition, nistaw niddiskutu fuq Ġesu, sta' nfaħlu l-Alla, nistaw nismaw kelma tal-Alla, mot imbirkin li għanna ħafna privileġġi li ħafna mandomx. Ejja, ma ħduħonx for granted daw l-affarijiet. Għazaw mux affarijiet nħduħon for granted. Għax aħna vera imbirkin. Il-mulej vera tjemma affarijiet kbar maħna. U għedin f'sija interessanti, f'sija ta' prova kbira. Mrejja nfaħru Ġesu u nżommu għajnejna fuqu, għaxu jibba twajjeb, mill-bidu sal-axħar, għaxu l-alfa l-omega u l-bidu u tmim tal-fidi tagħna. U nixtieq qabel nibda, ngħid grazzi Apostle Gordon John Manċew u l-mara tiegħu Pastor Mariella u t-tfal tiegħu. Tal-li jagħmlu magħna, dek ma tafx kemm jagħmlu għalina u mhux faċli li tkun apostlu pastor kif Apostle Gordon. Mhux faċli pressure li jkollok. Għala volja pressure li jkollhom xorta jaqdu l-mulej. U dan jagħmluha l-mulej u għalina wkoll biex iktar nkomplu nikbu fil-fidi. Ma nkunu grati għax l-ar ħaġa li nista' nagħmlu għal ngorru. Il-gergir huwa l-ar ħaġa. Meta ngorru flok nibnu xirxin u nibdow nkissru xirxin inkunu timmorru kontra l-pjan divin talla. Ma jenna prezzaw dawk li huma fuqna fil-fidi. Ejja ngħidulhom grazzi. Anka bis-sib talpa lihom għax aħna qegħdin ħaġa waħda f'Kristu. Aħna ġisem wieħed Ġesu. U Ġesu hekk jixtieq li nara naħdmu flimkien għall-glorja tas-saltna tiegħu. Għax Ġesu għalinna, id-dinja tarafkom li intom tiegħi bl-imħabba tagħkom lej xurxin. Mhux bil-piki, imma bl-imħabba li nibnu xurxin. L-imħabba li hija paċenzja, l-imħabba li hija faraġġ, l-imħabba li ma tispiċċa qatt. U dak li imħabba ta' Kristu, li Kristu jixtieq li jkollna għal pastors tagħna u xurxin. Grazzi mulej, ma nipolu tolbu għal-jom. Ma nudu xej for granted, kif għatilkom fil-bidu. Ma nudu xej for granted, għax għanna vera mbirkin. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Iva missir, nitlob mulej, kif għanibda il-messaċ, kellem minn fammi Spiritu Santu. Għax ġejt bis namel il-rida tijak. Jien nittaxaq fil-rida tijak missir. Għax jatawalik. Iva missir, kellem minn fommi, għax nixtieq li nis jarfuk u jimxu fik fil-rida tijak, fil-prezenza tijak li fija mill-ħelsin u libertà. Iva missir għaddis, hu fil-kontrol issa u kellem minn fommi għal-glorja tijak, bis missirna ta' smuwiet, dejjem ikun imqaddes ismek, kif inu fis-sema missir kun fuq dell-art u fil-knisa tijak, fil-kull koppa tmil, kull sin jistqar li Ġesu Kristu għal-mulej. Halleluja! Jikun infaħħar Ġesu Kristu. Amen. Laħwa, amen, amen. Kemm inti twajjeb mulej. Kemm hu sabbih il-preżenza tiegħek Ġesu. Halleluja. Dal-messaġġ ta' titlu jismu Mhux il-Paċi, imma s-sejf. U tajli Brother Kurt bisħireċ illum. Ġej bis-sejf? Le, dan huwa kliem Ġesu. U jekk kelma importanti nasbu fuqha palissa fi żmien li qegħdin, għax qegħdin fi żmien ta' urġenza kbira. U jiddispiċċini ngħid ħafna moreqdin u mhux qed jaraw xi tiġri madwarhom. Ħafna jiblew ħafna gideb, ħafna jimxu bil-ġisem, ħafna mhumiex attenti fis-spirtu għax id-dinja jiddispiċċini ngħid bellaħtom, id-dinja ħaddithom, id-dinja ġabithom skjavi.
U nitlob l-ebda minnkom intom mitlofin. Nitlob l-ebda minnkom intom mitlofin. Ma għajmin fid-daw ta' Kristu, mux reqdin. Għax jidispiċi ngħid ħafna huma reqdin. Ħafna huma reqdin. Jidispiċi ngħid dal-klim. Imma kif qed naraw palissa xi tiġi madwarna. Ħafna laqas jafu minnu Ġesu. Tajli Ġesu minnu. Sempliċi, Ġesu għal-unika triq għand il-missier. Ġesu dak li ġie salvana. U kif jgħid hawnhekk, Ġesu ma ġiex biss iġib il-paċi, imma s-sejf. U meta tasif dak klim tajt, ma kif jista' jkun Ġesu ħelu tant, Ġesu ħanin tant, Ġesu mħabba tant. Iva, ma Ġesu kollu għaddis, Ġesu kollu ġust. U għak inti vera timxi fl-imħabba, timxi fud-dussija. Għax id-dussija twaslek u tatik il-qawwa biex timxi fil-mħabba kif jixtieq il-missier. U mhux kollox huwa tajjeb, u ma sestajt it-tajjeb ħażin jew ħażin tajjeb. U qegħdin żmien palissa li ħafna fixkil, ħafna gerfix, ħafna nies jħawdu. U jdispiċini ngħid, hekk inti tajt li inti ta' Ġesu. Hekk inti tajt li inti rappreżentattiv ta' Ġesu. Hekk inti tajt li inti papa jew apostlu profeta ta' Ġesu. U qed tmur tagħlem affarijiet li ejja ngħaddu flimkien nagħmlu l-paċi. X'paċi? Nasab għandek bżonn kaxxa tal-baċi. Għax m'hemm l-ebda paċi mingħajr Kristu. Kristu biss iġib il-paċi. U jdispiċini ngħid da tal-imna dej palissa minn ħafna suppost huma representative ta' Kristu. Suppost huma dejja leaders ta' Ġesu. U qed jgħidu ejja nagħmlu l-paċi, ejja naħdmu għal-aqda flimkien. Skużi, Ġesu taf x'qal? Mhux il-paċi ma' s-sejf. Ġesu ma ġiex iġib paċi kif tasib id-dinja, Ġesu ġib paċi ta' smawiet, paċi li tagħtik il-mistrieħ, mhux paċi li ġibek giddib, mhux paċi li ġibek tradi dak li jħobbok Ġesu Kristu. Kif id-dispiċini ngħid, ċertu leaders jgħidu huma ta' Kristu qed jagħmlu palissa. Jgħidu hija laqwa nagħmlu l-paċi flimkien, laqwa nkunu kollha ħaġa waħda, u hija laqwa nkunu naqblu. Skużi, kif tista' taqbel ma' xi ħadd li qed imur kontra tal-im ta' Kristu? Aħna ma qed nimxu ma' Ġesu jew mal-bniedem. Aħna għandna nimxu ma' Ġesu, u Ġesu qal li huwa triq il-ħajja l-verità u luka triq għand il-missier. Hekk Ġesu għalhekk hekk huwa tas-sow. Mela m'għandniex għalfejn nilagħbuha tal-peacemakers u qalbna tkun minn ġewwa korrotta. Għax kull rispett ħafna dawn palissa leaders, ċertu bħala l-Papa kull rispett. Nitlob ħafna liħ, jiddispiċini ngħid li qed iddaħħak in-nies u qed ipoġġi nies fuq triq ta' telfin. U kemm xi ħadd qed jisma' li għandu parti miknisja ta' Kattoliku Romana, anke kien jgħid oħrajn li jipprova jġibu kollox nagħmlu paċi ma' xulxin, nagħmlu laqda mal-unità. Jiddispiċini ngħid Ġesu ma fimtuħx. Għax Ġesu ma ġiex iġib paċi kif tajt id-dinja, Ġesu ma ġiex jaqgħad id-dawl madlam, Ġesu biex iġibna għand il-missier. U hekk Ġesu għalulu nuka triq, kif niġi ngħidlek ejja nitolbu flimkien nagħmlu l-paċi, kif issa jkun id-dawl imur madlam? Ma tagħmel sens xejn. Ma għoddu attenti, ħuti, għoddu attenti x'nifissija ta' prova. U Ġesu għalinna fl-aħħar ta' żmien jkunu hemm ħafna profeti folots u fake Christs. Ma nodu attenti tas-sow, għax Alla testjanna qalbna. U importanti nqommu mir-raqda u nodu attenti il-min nafdaw. Aħna wieħed nafdaw Ġesu u l-kelma tiegħu u Ġesu qal il-bniedem ma jgħix bil-ħobż biss, imma kull kelma li toħroġ minn fom Alla. U din importanti nifmuha l-aħwa, importanti nifmuha tas-sow. Importanti nifmuha, għaxek mux ħanifmu din, ix-xitana ħajamel show bina, ħajitħak bina, ħajifridna minn Alla, walla ma jridxek, Alla ma jridxek. Għabek Ġesu jgħidilna, kunu għafu żminijiet li intom qegħdin fih. Kunu għafu żmien li intom qiegħed fih. Kunu għafu żmien, kunu alert, kunu wise. Be awake, kunu mqajmin, mhux reqdin. Importanti nkunu nafu fil-żmien qegħdin. Jien inħobb ngħid kull staġun għandu raġun. U tas-sow kull staġun għandu raġun. U ma' Kristu nerbħu dejjem. Imma din tweġiba li għandi għalikom. Intom qed timxu ma' Kristu? Vera?
Jew timxu mal-aġenda tan-nies, jew timxu max-xajt il-Papa, jew xajt liħor, xajt dak, le, imxu max-xajt Ġesu Kristu. Hekk Ġesu qal li hu biss it-triq għalfejn tipprova tawweġ it-triq. Hekk Ġesu qal li hu biss id-dawl għalfejn tipprova daħħal talim ieħor mat-talim ta' Ġesu Kristu. Din tiġi kontradizzjoni, din tiġi taħwida, din tiġi illużjoni. U jdispiċċini ngħid ħafna Maltin, ħafna nies fid-dinja tas-sew mhux Maltin biss huma reqdin, huma mir-raqda u għallu daw ta' Kristu jemkom ir-raqda. Għax qed ngħidilkom ħuti mhux xajta fi żmien li qegħdin f'żmien li hawn mhux ikun hawn diġà ħafna qerq u l-qerq ħajikber ħuti. Il-qerq ħajikber tas-sew. Għabek Ġesu jgħidilna watch and pray, watch and pray. Għax ma tafux meta jissija, kunu mqajmin, kunu bil-lampa tixal, kunu ħuġġiġ għal-nar, kunu preparati għal-tinni miġġa ta' Ġesu, mux reqdin laqqas tafu x'qed jiġri, mux tiġu hawnhekk u laqqas tafu għalfejn qegħdin hawnhekk. Imma ikunu aħna alert, imqajmin, mindful, nafu x'qed jiġri, nkunu fis-spirtu tiegħu, għax fis-spirtu tallem il-libertà. Glorja lilek Ġesu, halleluja, halleluja. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Ma nixxina mmorru Matthew 10, verse 34. Matthew 10, verse 34. Tasbux li jiena ġejt nġib il-paċi fuq l-art. Ġejt nġib mhux il-paċi ma s-sejf. Iva, ġejt nifret il-bniedem minn missieru, l-bint minn omma u l-mara minn żewġa. U l-bniedem jkollu nissa daru stess għad-dowa tiegħu. Min jħobb l-missieru jew l-om iżjed minni ma jistoħlux jkun miegħi. Min jħobb li l-ibnu jew l-bintu iżjed minni ma jistoqlux li jkun miegħi. U min ma jerfa' s-saribu u jimxi warajja ma jistoqlux li jkun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlifa u min jitlef il-ħajtu minħabba fija jissiba. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Ejna rewind dal-vers 39 għala xtajdilna. Min isib lil ħajtu jitlifa u min jitlef il-ħajtu minħabba fija jissiba. Għet jgħidilna Ġesu hawnhekk. U tajli xi fisser xi jgħid Ġesu hawn. Hija sempliċi, qed jgħidilna li nitilfu ħajtna li ngħixu għalih biss, li nkunu mejtin fid-dinja, mejtin mid-dinja moħbija f'Kristu, li ngħixu minn Kristu, li ngħixu għall-glorja ta' Kristu, li ma nagħmlu xejn tad-dinja tħawadanna moħna, ma nimxux bl-aġenda tad-dinja, ma nimxux ma xed jgħid dak il-Papa, jew xed jgħid dak il-Ministru, xed jgħid liħor jew l-oħra, nimxu ma xem miktub, għax li xem miktub biss hija l-verità. Ġesu għalinna tkunu tafu l-verità, u l-verità ħtelliskom, u l-verità huwa Ġesu Kristu. U dik importanti li nifmu l-aħwa, dik importanti li nifmu. Għandi tweġiba, għandi domanda likom. Mistoqsija għalikom, intom lesti li titluq kollox u timxu ma' Ġesu? Hekk jiġu llum u jipprovaw joqtluk, int se tagħmel? Ħadd tixħed il-Ġesu jew ħadd tgħid Ġesu Kristu, ir-rieda tiegħek għax-xina tiegħek, il-maħbub tiegħek. Dik għandha tkun attitudni tagħna l-aħwa, li nkunu dejjem Ġesu l-ċentru ta' kollox, li ma nibżawx minn x'issa jagħmilna l-bniedem, ma nibżawx xajt il-bniedem. Għax hekk Alla magħna, min se jkun kontra tagħna? Ħadd, għax Ġesu jgħixu fina akbar minn dak li hemm fid-dinja. Għabbek ma rridux ngħixu fil-biża', għabbek ma rridx tibża', għax hekk titlef ħajtek għal Ġesu, inti sib il-ħajja ta' dejjem. Ma tridx tiddejjaq tkun xhieda ta' Ġesu. Id-dispiċi najtaw ħafna jgħixu fil-biża' jgħidulek, imma kien kien fuq Ġesu, ommi ħatuha lija, missier ħekeċini mid-dar, ħuti ħjoduha kontrija, tibżawx, ma jpurtax asbu n-nies. Inti ġejt mifdi bid-deb ta' Kristu bistejx għal Kristu. Ma jpurtax xajdulek in-nies, ma jpurtax xasbu n-nies fuqek. Alla jgħid inti ibni, inti binti, u jien ma nitilqek qatt.
U għalla jajtek, għalfej ma temnux. Dik il-problema, nimxu ħafna bid-dubju. Nimxu bid-dubju iż-żejjed u d-dubju tifridna mir-rida tal-Alla. Għax huwa l-fidi li toġob l-Alla. Huwa fidi fil-kelma tal-Alla li tiġbed il-manifestazzjoni tal-glorja tas-smowit, tas-saltna, tas-sidna Ġesu Kristu. So importanti nifhmu din ħuti. Importanti nifhmu tas-sow li l-mulej jrid kollox. Misna dejjem ngħixu minn filgħodu sa flaxxija nkellmu fuq Ġesu fejn nkunu x-xhieda tiegħu u mhux ngħidulhom in-nies u all right, għamel li trid, Alla jifmek għandek il-ċans. Le, issa u l-ċans. U għalla batek issa f'dil-dinja biex tkun xhieda tiegħu. Mhux bittilab il-PlayStation jew bil-computer jew bil-hamster. Imma bistejx għal Ġesu Kristu. Biex tkun ix-xhieda ta' Ġesu Kristu. Biex tkun in-għaddej ta' Ġesu Kristu. Ġesu jridek tkun totalment għalih. Mhux moħok fuq l-animali, jew moħok fuq l-affarijiet tad-dinja, jew moħok fuq se nilbes illum, jew kif ħanider, jew se nikol. Le. Intomx ta' d-dinja. Ġesu jgħalinna ta' sow. Jina ziltkom bis tħorġu barra mid-dinja. Jina rbaħt id-dinja u intom mi jterpu id-dinja jgħidilna Ġesu. Għax ta' sow jgħidilna ta' sow. Tinkotax fuq għada. Bizzeta u problemi l-lum. Fitxu l-għu s-saltna tal-Alla. Għamlu s-sowa u Alla juhu s-sibkom. Tinkotawx u tibżawx. Għax xina jatmakom jgħid il-mulej. Jina jatmakom jgħid il-mulej. Temmu l-mulej jatmakom. Ek ver nemnu nkunu para xhieda tal-mulej. Nejxu l-Kristu fejn nkunu kull moment nkunu xhieda tiegħu. Għax din vera l-aħħar sija kif nemmen hija l-aħħar sija. Hija urġenza l-aħwa. Hija urġenza u tibżawx jgħidilkom il-mulej. Tibżawx. Jina ndefendikom, jina nuħussibkom, jina jatmakom, u ħadd ma jissa jkissirkom, għax jina għandi l-aħħar kelma fuq ħajitkom jgħidilkom il-mulej, u għandu l-aħħar kelma, u l-weddit tiegħu, u ma kollha iva u men, ma tibżawx. U meta jiġi jgħidulek in-nies imma dal-Ġesu ġibtu jisu wieħed rebeljuż, Ġesu paċi ta' mħabba ta' Ġesu. Għajdilom vera ma tafuħx il-Ġesu, għax Ġesu Kristu vera u mħabba, imma d-nub ma jċettax, x'tan kemmu kraħ d-nub, li ġissalla palina, ħad d-nub tana, bis jifdinja u jissalvana, bis jgħadna mal-missir, mux nibbaw midinbin, ma di ma tamil sens, bidi għajdu kemm Alla mħabba tinkweta xettajt dan kollu fissazzjoni, le. Orijom il-verità li Ġesu Kristu u stessal għalina ta' sow mux il-paċi imma s-sejf ġejt inġib, ġejt nifret il-missir mommu, ġejt nifret it-tifel ma' missiru ta' sow din għanna nifmu li Ġesu Kristu ma jixtix aqda falsa, ma jixtix paċi falsa, imma jixtieq laqda miegħu għax hu biss jista' jissalvana u biss jisseħodna għand it-triq tal-missier. Importanti nifhmuha tas-sow għax pares ħafna kbir. Ħafna kbir jgħidulek imma hija ġej tajli Ġesu jirid jifret in-nies, kif jifret in-nies se Alla mħabba. Jesalla mħabba ma kollu għad-dussija kif għatilkom fil-bidu. U d-dussija talla ma tpermetti lebda tnub. Id-dussija talla ma tpermetti lebda ħazen. Id-dussija talla ma tħobbokx kif int u tħallik kif int. Il-mħabba dussija talla li taħdem bil-mħabba talla tbidlek u ġibek għaddis. Kristu ġi bis midinbin jġibna għaddisin. Mux nkolbu nejxu kif tgħix id-dinja u ngħidu aħna ta' Ġesu. Ma tagħmel sen xejn. Aħna ta' Ġesu, u għak aħna rajt Ġesu, għanna nimxu bħal Ġesu. Għanna nimxu bħal Kristu, mux nimxu ma' talin fals, u ma tix tibza tajdilom in-nis, ma tajdu l-ek ma' Ġesu, ma' jek taqra fuq kem persuna, hello. Ġabbu Ħisu, Mickey Mouse, Ġesu vera kien hello, mux bis hello kien, fil-verda mux hello, he was righteous, bold as a lion. He was bold as a lion. Ma kienx jikdeb, ma kienx jibza.
jibża jkellem il-verità, ma kienx jibża jgħajjar reliġjużi Farisej obran bajda, ma kienx jibża jgħidilhom intom sin tal-li fatt, ma kienx jibża jimur kontra s-sistema ħażina. Mela tassew Ġesu mhux kif qed pinġuh kull rispett il-Knisja Kattolika Romana, intom qed gannaw in-nies, endmu, jew intom ħadd intelfu. Jiddispiċina ngħidlek imma endmu u għalmu l-Vanġelu sieħ Vanġelu propja, mhux gideb, mhux ħmerijiet, mhux tmissa għajnejn in-nies u tmissluhom xarhom, imma tgħidilhom il-verità, u l-verità huwa Ġesu Kristu li biss jeħles, li hu biss jissalva, u biss joħodna għand il-Missier. Mhux noqogħdu nagħmlu f'tamit folots, noqogħdu ngħidulu n-nies u hija għex kif trid, Alla jifmek ta' le. Alla ma jifmekx fil-verità, juħobbok imma ma jifhemx id-dnub għax Alla qaddis. Kif issa jifhem id-dnub Alla hekk Alla huwa qaddis? Hekk Alla qaddis ngħidu li din. Kif issa jifhem id-dnub? M'hemmx dnub fih, so għalih dnub xi ħaġa li jena, għalih dnub xi ħaġa li ma tagħmel sens. So mhux vera Alla ma jifhmekx. Juħobbok imma jifhemx għalfejn tagħmel dak id-dnub għax għalih Alla m'hemmx dnub. Alla fid-datu tiegħu qaddisa u jiġi jġibna bħalu, ġi fid-dinja bħal Ġesu biex jġibna qaddisin bħalu. Biss ma nibqgħux ngħixu fid-dnub u gideb, imma ngħixu fid-dussija tiegħu, ngħixu fil-preżenza tiegħu. Tas-soħuti Ġesu hekk irid. Ġesu relazzjoni jrid, mhux reliġjon mejta, mhux ritwal, imma relazzjoni ħajja li nkunu ħaġa waħda ma' Ġesu Kristu. Nkunu ħaġa ma nibżawx nkunu x-xhieda tiegħu, ma nibżawx ngħidu l-verità, ma nibżawx nkunu totalment ta' Kristu. Għax jiddispiċini nerġa' ngħid. Jiddispiċini ngħid parsi kif qed nara l-affarijiet, kif qed nara Knisja Kattolika Rumana timxi speċjalment dal-Papa li fil-bidu sibtu naqaħjar mill-oħrajn ma nara kuluri tiegħu propja. Jiddispiċini ngħid qed timxu ma' dal-persuna temnu xed jgħid dal-persuna, intom ħadd intilfu għax id-dawl ma jmurx madlam. Kif tiġi tgħid li aħna u l-Iżlam l-istess? Kif issa jkunu l-istess? Kif issa jkunu l-istess? Għajdli din, kif issa jkunu l-istess? L-Iżlam tixħed il-Ġesu bħal ben Alla. Aħna nemmnu li Ġesu li ben Alla, so mhux l-istess. Hemm twemmin differenti. U l-verità hija din, Ġesu avżana li warajh ġejn ħafna profeti folots. Avżana li warajh ġejn ħafna folots. U għalinna li hu Ġesu l-aħħar wieħed. Huwa l-aħħar Ġesu. U l-milja tal-profeti. U avżan, odu attenti. Għax warajja ġejn ħafna profeti folots. U ġew tassew. Per eżempju, Muhammad ġi 600 years wara Ġesu. Kif ħatem persuna ġi 600 sena wara? Meta Ġesu kien hemm ix-xhieda miegħu li raw mitu qam il-mowt, nies mietu jemmnu Ġesu li ben Alla għal 600 years, mietu b'dik it-twemmin, u mbagħad Alla jbaċċat ieħor jgħid li ma kienx vera. Sorry, ma tagħmel sens, jisu Alla diżordni, mhux Alla tordni, Alla tordni mhux diżordni, Alla mhux konfiżjoni. Meta tibda taqbel l-Iżlam mat-tagħlim ta' Kristu ngħid hemm konfiżjoni hawn, kif se jkun Alla nbidel f'daqqa waħda. Mela l-ewwel għal Ġesu ibnu, issa 600 sena wara għal li mhux vera ibnu. X'taħwida din Alla ma jħawwadx ta' Alla mhux konfiżjoni. Allora rina Ġesu vera ibnu, ix-xhieda raw mitu qam, raw eyewitness accounts, miktuba fis-storja tal-umanità. Miktuba fis-storja tal-umanità. Ħafna evidenza sal-lum min jifittex Ġesu jisibu. Dik vera oħra. Ġesu għalinna min jifittex jisib. U min vera jifittex Ġesu jisib il-Ġesu. Ma dik torik li għal Ġesu minnu, kollox li għal Ġesu minnu, kollox li għal Kristu minnu tas-sow. Għabbek għalinna għoddu attenti il-min tafdaw, għoddu attenti ma min timxu. U din ngħidilkom ħuti, id-dawl nerġa' ma jmurx madlam, ma jmurx madlam xejn, laqqas xejn jmur madlam, id-dawl huwa infinit, id-dlam huwa mowt, id-dawl huwa ħajja, id-dlam huwa dwejja u mowt. So da ma jmurx flimkien, so ma tis niġi xi ħadd, jkun min jkun, jista' jkun ma kienx il-Papa, ma kien xi ħadd ieħor, kien xi ħadd evangelikali u battisti u pentakostali. U jgħid, isma, aħna ninqadu mal-Muslims għax aħna kollha l-istess, u mal-Buddisti għax kollha l-istess. Fejn huma l-istess? Kif tistajt huma l-istess? Meta qas jemnu li Ġesu li ben Alla salla palihom. Ma jien kif issa nagħmel paċi ma twemmin falċ? Jien kif issa nagħmel aqda
ma xi ħadd ma m'għandux istess viżjoni bħali. Dik tiġi diżordni, konfiżjoni. Jista' jintaqgħu fl-istess post, imma ma jfissrux huma l-istess. Jista' jintaqgħu fl-istess binja, imma ma jfissrux huma l-istess mindset, l-istess spiritu, l-istess DNA. So dawn milli jintaqgħu ma' leaders ta' reliġjonijiet oħrajn min jgħidhom ħajamlu l-paċi, ma fehmu xejn, għax il-paċi mhux hekk tiġi. Il-paċi huwa Kristu u biss jagħti l-paċi u l-mistrieħ. U ħaġa oħra għandna vera nifhmu, Ġesu ma ġiex jippredika fuq climate change, jew fuq ekonomija, jew fuq sociology, jew fuq kif nagħmlu the perfect society. Sorry. Tax tal-limu, intom tax tal-mu, intom tmur kontra tal-lim ta' Kristu, għax Kristu għal, is-sadna tiegħi mhix ta' d-dinja! Ġesu għal sadna tiegħu mhix ta' d-dinja! Hija s-sadna nismu s-sadna aqwa mid-dinja, s-sadna aqwa. U fatallinna, għalinna ta' sommi jimut għalija, jisib il-ħajja. Min jimut għalija jisib il-ħajja. Ma għalx jisib il-ħajja f'd-dinja, imma jisib il-ħajja miegħi fil-ħajja ta' eternità, l-ħajja ta' dejjem. So din għandna nifhmuha. Mux ġinajdu, all right, Ġesu ġi pritka fuq ekonomija, ġi pritka fuq climate change, ġi pritka fuq paċi ma l-reġjonijiet ta' twemmin oħrajn. Le, dak mux it-twemmin ta' Ġesu, dak mux li għalem Ġesu. Aħna gver nimxu ma' Ġesu, nimxu ma' xemmekdu fi skrittura. Mux xajt il-bniedem, għax taf xajt il-kelma tal-lowx. Misħut, u dak li jafda fil-bniedem, u mbirek dak li jafda falla. Ek tajdinna fil-kelma ta' Ġeremaja u ta' sowa minnu misħut dak li jafda fil-bniedem, imbirek dak li jafda f'sidna Ġesu Kristu. Halleluja, halleluja. Jien issa nkellem mill-esperjenza tiegħi. Jien ili issa 16 sena nimxi ma' Kristu. Qabel skoprejt il-Ġesu bħal unika Salvatur bħal-Lebenalla, kont f'ħafna reliġjonijiet, kollha provajthom. Kolla provajtom, issa ngħidilkom kollha provajtom. U issa kemm l-esperjenza tiegħi m'hemm l-ebda paċi fihom. U m'hemm l-ebda paċi bil-prova taqgħadhom kollha flimkien għax kollha għandhom messaġġ differenti. Eżempju fil-Buddiżmu meta kont fih, il-bażikament tal-Buddiżmu huwa tidħol fin-nirvana. Tkun free mill-karma debt, tkun meħlus mill-karma biss ma terġax tiġi reincarnated, tiġi meħlus liberat bil-meditazzjoni, billi tixħet xoqet kollha ta' ġismek li inti totalment tagħmel li kien nifsek iċ-ċentru, bis-saħħa tiegħek għax inti trid tkun iċ-ċentru. Dak bażikament huwa wieħed mill-prinċipji tal-Buddiżmu li inti trid tkun iċ-ċentru, inti trid tkun id-dawl. U meta nibda nasif l-affarijiet nibda ngħid wow, l-istess trikk li xitan uża ma' Adam u Eva għalhom ikru mid-deċiżja tkunu bħal Alla. Beda jorihom biss jimxu ma' ġisimhom ma' moħħhom. U dak hu l-istess il-Buddiżmu, inti tagħmel kif kien nifsek, tiċ-ċentru, ma kif issa jien ngħid nimxi ma' Kristu u nħaret Kristu mal-Buddiżmu, meta mod totalment differenti. Kif għajli, kif issa tħallthom flimkien? Ma jagħmlu sens laqgħa xejn. U mbagħad għandna Taoism u Hinduism l-oriġini oħrajn fil-Eastern continent. Dawn ma jagħmlu sens laqgħa ma jaqblux laqas kważi flimkien. Ma kif stajt dawn huma kollha l-istess? Ma tagħmel sens tibda tajt kif tista' tajt huma kollha l-istess. Tiġi konfiżjoni u dik il-problema, konfiżjoni kbira u fid-dinja. Jgħidulek, pereżempju, aħna tal-fidi ta' Abraham, din ħaġa oħra li nsemmilkom, din ħaġa importanti li tifhmuha. Issa skuża qed jużaw ċertu knejjes pa' Knisja Kattolika Romana li nispiċċi ngħid li vera mitlufa qed jgħidu nies aħna ma kollha tal-fidi ta' Abraham tal-Lut, Judaism, Muslims, Christians, aħna kollha tal-fidi ta' Abraham, aħna kollha ta' Abraham mhux vera laqgħa xejn. Għax fil-verità il-weda l tal-Abraham għallu minn iż-żak joħroġ iż-żerja ta' salvazzjoni il-Kristu Ġesu Kristu minn iż-żak, mhux minn Ixmajel. U tinsis l-Islam jolgħu l-Ixmajel, għalihom Ixmajel kien il-proprja tifel ta' Abraham. So dik diġà torik mill-bidu tal-roots tagħhom hemm gerfixa. So kif jgħidu ċertu puppet u leaders Kattoliki u leaders ta' fidi reliġjoni oħrajn li aħna kollha l-istess tal-fidi ta' Abraham. Mhux vera.
Mhux vera xejn. Min jixxet liben, jixxet il-missier li batu. Who denies the son denies the father who sent him. U dak huwa tas-sow. So rridu nodu ħafna attenti, mhux inbili jgħidulna imma dan kollha fidi reġunijiet ta' Abraham. Mhux vera laqgħa xejn. Il-weda ta' Abraham kien Ġesu Kristu mill-bidunet. Kien il-weda, mhux profeti oħrajn li ġew wara u laqas kien evidenza, laqas kienu msemmin, laqas kienu miktubin fil-profesiji, abdu ġew u bdu jgħidu ma' profeti. Le, Ġesu kien msemmi. U dik iż-żbuħ ta' Ġesu Kristu, Ġesu għabbeġi kien msemmi ħafna minn profeti li twildu f'żmien differenti u ma kienu xafu x-xurxin u kollox li kitbu meta ġie Ġesu waqt tagħhom kollha profesiji, dik torik li mhux kombinazzjoni, dik torik xi ħaġa divina, kif jista' jkun profeti twildu żmien differenti, laqqas kienu jafu xulxin, u kollox jikitbu fuq Ġesu jiġi u he fulfills all the prophecies. Dik torik xi ħaġa divina, u Ġesu biss kien msemmi minnhom kollha, l-oħrajn li ġew wara Kristu laqqas kienu msemmin u laqqas waqtaw profesija waħda, Ġesu biss waqta profesiji kollha u biss. So din tibda taħseb tajt ma hemm x'qed jgħidu li aħna kollha l-istess, m'hemm xi ħaġa żbaljata hawnhekk, mhux ibbi jgħidu jridu l-paċi, għax mhux paċi dan din paċi falsa, din paċi minn eru minn ikunu aqda flimkien imma jispiċċaw jiblaw il-marka tal-bima, għax dik il-marka tal-bima l-aħwa, dik il-marka tal-bima paċi falsa, dik il-marka tal-bima li flok dammu Ġesu ċentru, namnu aħna ċentru li nsalvaw bis-saħħa tagħna, mhux bis-saħħa ta' Ġesu, insalvaw bit-tubbija tagħna, insalvaw billi namlu paċi flimkien billi namlu laqda. Ma dik jaqda falsa, għax m'hemm l-ebda salvazzjoni lif fil-isem ta' Ġesu Kristu. Fih biss hemm is-salvazzjoni u biss. U jien nista' ngħid li għandu verità. Għax kif għattilkom qabel, profettom kollha reliġjonijiet u ħadd minnhom tani xtani Ġesu. Ġesu nuka wieħed li miet tal-bnub tal-bniedem u reġa' mill-mowt. Ġesu nuka wieħed li kreatur semmiħ pal-missier. Ġesu nuka wieħed li għamel mirakli qatt ma raġuraw fid-dinja bħalhom. U Ġesu nuka wieħed li kien msemmi qabel ġi u waqta u fulfilled kull profesija. Dik torik li xi ħaġa divina, dik torik li xi ħaġa mhux ta' d-dinja, dik torik li da' Ġesu Kristu għandna nodduh bis-serjetà. Importanti l-aħwa, importanti u tibżawx tkellmu ma' nies ta' twemmin differenti, anke ma' Katoliki stess li jgħidu ma' ta' Kristu. Ma rridx ngħid li mhumiex, imma ħafna minnhom mhumiex. U dak li jasbu li huma għandhom bżonn jismgħu l-verità, għax mingħajr Ġesu mhumiex ħajsalvaw. Tista' tkun ġenwin kemm taħseb li inti ġenwin, Alla ma jgħidx tkun ġenwin biss tissalva. Jgħidlek emmen fija jgħidlek Ġesu u inti tissalva ruħek. Ma jgħidlekx biss tkun ġenwin, trid tkun ġenwin, imma ma tfisser xejn. Imbit muru dis minn tnejn sal-ħadd, imbit għajtu rizzar, imbit titlob l-addisin, ma tfisser xejn Alla. Alla mhux reliġjoni ritwal mejjed, relazzjoni ħajja miegħu. U mbili tprova ġib il-paċi fid-dinja, ma tfisser xejn Alla xi ngħidlek hekk għal Kristu tasbux li jiena ġejt nġib il-paċi fuq l-art. Ġejt nġib mhux il-paċi, imma s-sejf. Hekk jgħidilna nagħmlu rewind fuqha, Matthew 10:34. Tasbux li jiena ġejt nġib il-paċi fuq l-art. Ġejt nġib mhux il-paċi, imma s-sejf. Halleluja, grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Għandna nifhmuha din l-aħwa. Għandna nifhmuha Ġesu mhux xi hippie kif ipprova jpinġuh, jew just peacemaker jgħidlek all we need is love. No, love is not a love. L-imħabba mhux ħasalvak l-aħwa. Inti timxi bl-imħabba fil-ħodu sa flaxija. Immek ma tħobbx il-verità, l-imħabba li għandek mhux imħabba vera, hija imħabba ta' Ġuda. U ħafna jispiċċiet għandhom l-imħabba ta' Ġuda. Minnhom għandhom l-imħabba ma hija imħabba falsa. Dik hi l-imħabba ta' Ġuda, imħabba falsa. Għax mingħajr il-verità inti mhux qed timxi fil-imħabba, inti qed timxi fil-falċiżmu, inti qed timxi fil-ġakbiniżmu, inti qed timxi fil-qerq. Għax fejn m'hemmx verità, m'hemmx imħabba kif ixtieq Alla. Għal xej tgħid li ma jinħobbu dak ta' jiena nħobba dik, jiena nemmen għandna kol nħobbu xulxin. Hija. Imma mħabba biss mhix ħasalvak.
Ġesu jgħidilna, il-verità hija li taħliskom. U l-verità huwa Ġesu Kristu, mingħajr xejn. Prova tgħidu hija l-aqwa nagħmlu paċi billi ma nemmen f'Ġesu, billi nemmen li hu profeta, jew nemmen kien messenger, jew kien Budda, jew kien avatar. Billi nemmen hekk mhux biżejjed, le mhux biżejjed, le, għax mhux billi prova temmem Ġesu kif trid inti u bl-immaġinazzjoni tiegħek, imma temmem Ġesu li hemm fis-skrittura mqazza, għax dak hu Ġesu vera li hemm miktub fil-Bibbja, dak hu Ġesu vera, ma tgħidli kif inti ċert, kif inti ċert? Sempliċi, kollox hemm miktub, Ġesu waqtahom kollha, Ġesu fulfilled, kollox hemm miktub fil-kelma tal-Alla. U dik torik l-evidenza, tgħidli ma x'hemm iktar evidenza fuq il-kelma tal-Alla. Vera sempliċi. Meta tibda timxi magħha tbidlek mod supernaturali. Kieku ma kienx kelma tal-Alla ma tbidlekx kif tibda tbidlek. Kieku ma kienx kelma tal-Alla ma tagħmilx effett fuq il-ħajja tiegħek. Kieku ma kienx kelma tal-Alla kont tibqa' l-istess. Mhux meta bdejt timxi magħha bdejt tinbidel. U kieku hekk ma kienx kelma tal-Alla. Tibda tajlek tagħmel li tixtieq. Imma din bil-krim tagħha fil-Bibbja tajlek mur kontra li tixtieq, so din torek mhux il-bniedem kitibha, kieku il-bniedem kitab il-Bibbja, kien jikteb xaqbel il-bniedem, kien jikteb xi ħobb jisma' l-bniedem, mhux jgħidlek deny yourself and carry the cross. Dik torek li mhux mill-bniedem ġejja, kieku il-bniedem kitibha l-Bibbja. Daħak miegħu nnifsu, għamel gidba lil nifsu għax il-Bibbja totalment tmur kontra natura tal-bniedem, dik torik li għamel Alla, Alla akbar minn natura tal-bniedem, dik torik li ġie għamel mulej il-kelma tiegħu. U dik tibda tassifuha tgħid kemm hu kbir Ġesu. Kemm hu kbir Ġesu ma kienx wieħed biss jipprova jikkontenta l kulħadd. Ġesu missjoni waħda kellu, jagħmel ir-rieda tal-missier. Ġesu qal jiena nittaxxa fil-liġi ta' missieri. Dik kienet il-missjoni ta' Ġesu. Ġesu ma kienx people pleaser, ta' kif jipprova jpinġuh ċertu reliġjonijiet jgħidu ma ta' Ġesu. Ma kienx wieħed jipprova joġob il-kulħadd u jgħod iddaħħak u jilaba tal-blaħ. Ġesu ma kienx hekk. Ġesu kien jgħid l-affarijiet kif huma u ma kien jibża minn ħadd. Ma kellu l-ebda aġenda biss jidher sabiħ quddiem l-oħrajn. L-aġenda mhux aġenda, missjoni waħda kellu biss joġob il-missieru. U hekk aħna ta' Kristu dik tkun il-missjoni tagħna, noġbu l-missier. U kif toġbu l-missier? Li tgħix bħal Ġesu Kristu u tkellem kif kien ikellem Ġesu Kristu. Li tkellem il-verità, mhux tagħmel paċi fals, jipprova jġib il-paċi u laqda, u tkellem fuq climate change u f'xi problemi fid-dinja. Intek inti ta' Kristu, xogħolok tkellem fuq il-Vanġelu. Il-Vanġelu ta' xahar San Pawl jien ma nistħejx inkellem fuq il-Vanġelu jġib is-salvazzjoni. Hekk inti ta' Ġesu dak huwa d-dmir tiegħek, dak għandek tagħmel, mhux tippredka fuq paċi fals u għaqda falsa. Jitispiċċina ngħidlek imma verità. Hekk aħna verità Ġesu, nkellmu u ngħixu kif kien jgħix Ġesu. Mhux inżidu fil-kelma tal-Alla l-aħwa, mhux tal-biża ta' fil-ktib ta' Revelations jgħidlek min iż-żejt junaqqas minn dak ktib. Terribli qed tkun il-nar plagues tiegħu fl-infern, terrible, tal-biża, tal-waħx. Għabek importanti nqomu raqda l-aħwa. U rridu Ġesu bis-serjetà għax qegħdin f'sija ta' prova kbira. U kif għalilna Ġesu fl-aħħar kbira u ħafna l-aħwa. Għabek nixtieq insaqsikom, qalbkom fejn qiegħda? Qiegħda ma' Ġesu? Għax hekk mhux qiegħda ma' Ġesu, jiddispiċċini ngħid it mitluf jew mitlufa. Imma tama aħbar tajba lik, dak hu Ġesu li jekk tfittxu l-mulej u titxekken fil-preżenza tiegħu Alla jgħolik il-fuq. Ma jimportax x'għamilt, l-importanti tindem u tal-li Alla jbidlek. Yes, Alla jħobbok. Imma ma jħobbokx bis-sibba midneb. Ma jħobbokx kif int, ma jħobbok biex iġibek bħalu, biex itik l-aħjar li huwa hu. Kieku kien Alla egoista x'kien jgħidlek, jinħobbok għex kif trid ma jimportax. Dak ma jkunx missier vera ħanin, missier ħanin jixtieq l-aħjar għat-tfal tiegħu, hekk int missier jom, x'ixtiequ li dak l-aħjar.
Ek tixtieq, Alla nistax jixtieq l-aħjar. U l-aħjar huwa li nibdew nixbu lilu, mhux nibqgħu ngħidu Alla jħobbna kif aħna jifhimna ngħixu fid-dnub u ma importax. Le importa. Kieku ma importax, Kristu ma sallabx għalik, kien jgħidlek għamel it-tajjeb, għamel it-triq u tmur il-ġenna. Imma Ġesu għad mallek u għak inti papa, jew għed reliġjuż li qed tippriedka, li qed tgħidilhom in-nies. U Alla jifmek għex kif trid xorta sejr ġenna. Inti profeta fals u inti inkontabli qudiem Alla. Indem issa għax hekk m'intix ħadd tindem. Alla ħajjitfi il-lampa tiegħek. Importanti dak li ngħiduha. Importanti. So hija, kif għal hija hawnhekk, uħorġu minn Babilonja, uħorġu minn prostituta. Taf x'inhi prostituta li tmur ma' kulħadd. U jdispiċċini ngħid, dik il-Knisja Kattolika Romana tmur ma' kulħadd, ma' kull tallim, ma' kull interpretazzjoni, ma' kull moviment, ma' kull orti, ma' kull politikant li jaqbel lilha ma li jaqbel lilha dik għabek nodu attenti u nimxu ma' Ġesu Kristu biss u ma neġux insperati minn tallim fals, għax hemm ħafna tallim fals. U tal-ħat jitħak bikom ħuti. Aqraw kelma talla. Questionjaw kollox jitisimaw. U aqblu kollox fuq il-Bibja. Measure it with the word of God. Araw li jitismuwa fil-Bibja. Għabek importanti kolkom il-Bibja miftuħa. Għaxija l-kelma talla l-ħaj. Ġesu għalinna, il-bnida ma jiex biħobs biss, imma kull kelma jtoħroġ minn fom Alla ħudi. Kull kelma jgħidilna Ġesu. Jikun infaħħar Ġesu Kristu. Halleluja, grazzi Ġesu. Kemm inti twajjeb mulej. Jimus soltu tiegħi nkun jibes, malum ħassejt li nkien nkun hekk, ħassejt li għandi nkun hekk. Għax qegħdin żmien ta' prova kbira l-aħwa. Għedim żmien ta' prova kbira. Mhux kombinazzjoni tiġu l-affarijiet madwarna fid-dinja. Mhux kombinazzjoni l-aħwa li dinaw illum. Mhux kombinazzjoni li qed nismaw dil-kelma l-aħwa. Il-mulej jixtieq jorikom li hu biss is-Salvatur, li hu biss it-triq, u biss joħodna ant il-missier. Sejdna Ġesu Kristu biss huwa dak li jaħles ibniedem mill-dnub. U Ġesu biss jista' jġib il-paċi. Għax mingħajr Ġesu mem lebda paċi, għax f'Kristu biss hemm il-paċi. Halleluja, jkun faħħar Ġesu Kristu. Importanti ħuti nkunu lojali fejn poġġina l-mulej. Għax inti tikber u tisbieħ u tiforixxi fejn jipoġġik il-mulej. Mulej poġġik għawa skop, m'intix għaw bizbali l-lejla, m'intix kombinazzjoni għaw. Ġesu għaw irridek bis tikber u tiforixxi u tisbieħ fi glorja tiegħu f'did-dar. Hawnhekk nagħtu glorja l-Alla u għalhekk jixtieq li ngħinu x-xulxin biex ikomplu nibnu satna ta' missierna. Ġesu sassu għalinna d-dinja tarafkom li intom tiegħi bl-imħabba tagħkom lejn xulxin u bli timxu bil-verità li tajtkom jien. Importanti ħuti li nimxu mal-mulej b'dil-rivelazzjoni. Importanti ħuti li ma nkompetux ma' xulxin. Ħajda b'Ingliż nafnajda. Do not compete, but complete each other in Christ. U dikki ħuti, dik l-importanti kollha dik il-mindset li nibnu xulxin, nidu paċenzja b'xulxin. Mhux nikkondonnaw ix-xulxin. Hekk wieħed iżbalja, hekk wieħed għamel xi ħaġa li tħossok li naqsek, aħfirlu u ranġa miegħu. U l-grazzja tal-la tkun fuqek, għax Ġesu għal aħfer tkun maħfur. U taħfer bis-saħħa tiegħu, bil-grazzja tiegħu. Għax hu salib għalinna missier għafrom, għax ma fiex ma jagħmlu. U għalinna huwa mitmum, ħallas il-prezz. Issa aħna rridu nirċevuha dik ir-regata salvazzjoni u ngħixuha għax il-fidi mingħajr opri hija fidi mejta. Hekk aħna vera ta' Kristu għandna konna l-frott. Kif jgħid Ġagbu, il-fidi mingħajr opri hija mejta, x'fidi ta' Kristu propja jkollha l-opri li jagħtu glorja l-Alla, mhux il-ġisem jew il-bniedem imma l-Alla. Għax Alla huwa kollox fuq kollox u fuq kulħadd, mit-tnejn sal-ħadd. U fl-aħħar kull koppa tmil u kull sin jistqar li Ġesu huwa l-mulej. Għabek importanti l-aħwa li Ġesu noħduh bis-serjetà. Għax din, għadna rġinajdlek, nibba najda, f'sija ta' prova kbira l-aħwa. U tibżawx, meta il-batija fuqkom. Tibżawx, għax il-batija
minna joħroġ tubija, mill-batija joħroġ żbuħija, mill-batija toħroġ glorja tal-Alla. Ara d-deb kemm jiddi sabiħ meta tpoġġih fid-dawl. Għanna l-istess biex nisbiħu rrid ngħaddu mill-tiġrib biex niddu bil-glorja ta' Sidna Ġesu. Ma għamlu kuraġġ l-aħwa, għamlu kuraġġ, tibżawx. Ir-ruħ titgħallem permezz tal-paċenzja, permezz tal-tiġrib, ma tibżawx. Jgħidilna Ġesu, għax min jitlef ħajtu għalija jsib il-ħajja. U min jisib il-ħajja, u min jitlef ħajtu għalija jsib il-ħajja, jgħidilna Ġesu. U min jisib il-ħajja f'did-dinja ma jsibix miegħu, jgħidilna Ġesu. Ma tibżawx minn dak joqtolkom ġisimkom, imibżaw minn dak li sebatkom l-infern. Tassew, Ġesu hekk għal dak lim. Fil-ktib ta' Matteo, in the book of Matthew, għalinna Ġesu, ibża minn dak, mux li jippoġġi ġismek mowt, ma jpoġġi ruħek fl-infern, għalinna Ġesu, ibża minn dak, mux li joqtlok, mux tibżawx minn dawk, joqtulkom ġisimkom, imma ibża minn dak li jpoġġi ruħek fl-infern, ibża minn dak jgħidilna mulej, u dik il-problema ta' d-dinja, mem lebda biża tal-Alla. Mem lebda referenza li Alla, kulħadd minn il-ħissejja mill-irrit, kulħadd jisu ġungla, għabbek għaw distrazzjoni, konfizjoni, un bat in-nies jgħidulek, hekk Alla jissa kollox għalfejn ma jġibx l-ordni fid-dinja. Alla ta' xejdlek, jiena tajtek l-autorità, tajtek il-spiritu tiegħi, tajtek it-talim tiegħi, hekk timxi miegħi jkun hemm ġustizzja, hekk timxi miegħi jkun hemm ordni, hekk timxi miegħi jgħidilkom il-mulej jkun hawn is-satna kif hemm fis-sema fuq din l-art. Imma l-problema għax ma nobdux il-mulej, għax jekk nobdu l-Alla nkunu fil-ġenna tal-art. Mela l-problema mhux Alla, il-problema aħna bniedem għax ma nobdux il-mulej. Imma tgħid li mulej ma sex ħalaqna robots ta' bil-fors kieku għamel hekk. Ma jkunx ikun Alla ġust, Alla mhux tiran. Alla tanna free will biex jorina vera kif inni vera mħabba għaddisa ma ġiex ġabna ta' bil-fors nemlu fih tanna l-free will u jessul u tanna kollox fidejna s-salazla fidejna ma l-aħbar tajba taf xini hekk inkoppolaw malla Alla jtina grazzja l-qawwa li naraw il-ġid fil-dinja naraw kif jixtiqu is-satna tiegħu fuq din l-art. Imma l-problema jien ma nkomparawx mal-mulej. Hekk vera nobdu l-Ġesu, nimxu ma' Ġesu, ma kunx hawn taqlib u konfiżjoni. Ma tgħidux tgħiduli u Alla ma jagħmel xejn dal-mar, dal-ħażen, dal-dwejjaq, dal-uġieħ kollu. Le, mhux tort Alla, tort tiegħek ja bniedem idneb li ma ċettajtx il-rol tiegħek. Hekk inti ċettajt l-Alla bagħtek hawn fi xbiegħ tiegħu u għak inti tkopra miegħu dal-uġieħ, dal-dwejjaq, dal-mart mhux tarawhom iktar. Qed tarawhom għax m'għidix timxi fir-rieda tal-Alla. Hekk timxi fir-rieda tal-Alla kollox ikun fil-grazzja tal-Alla. So problema mhux Alla, problema huwa bniedem li webbes qalbu, u taf x'għid Ġesu? Alla jikeċċi dak mru kburi u jagħti grazzja dak li umli. Alla ma jagħtix grazzja lil dawk mingħajr jom li se jagħmlu kollox minn moħħhom. Imma jagħti grazzja lil dawk li għandhom immunità ta' tfal, dawk li jċeddu kollox f'idejn Ġesu. Hekk taħdem il-grazzja tal-Alla l-aħwa. Ġesu stess jgħidilna, iċċekknu u jien nolikom. Imma intom minn għalikom intom għomlin, hekk minn għalikom intom il-fuq, jiena ħanċekkakom, jiena ħanniżilkom jgħid il-mulej. Jiena ħanniżilkom jgħid il-mulej. Hekk taħseb li inti fuq il-mulej ħajniżlek għax il-mulej tella biss dawk li huma umli. Il-mulej tella biss dawk li għandhom sempliċ taf qalbhom ta' tfal li jgħixu totalment fir-rieda tal-Alla. Ma jekk ngħidilkom ħuti, il-paċenzja li jkollna fit-tiġrib hija l-isbaħ ħaġa. Il-paċenzja tispendi l-ruħ, il-paċenzja tiforma r-ruħ fi xbija ta' Kristu. Għax Kristu stess kellu l-paċenzja biex jorina triq ta' salvazzjoni li huwa hu. Għax Kristu vera kien paċenzjuż l-aħwa. Mhux xajta jkollok in-nies tiegħek stess jitraduk, mhux xajta li jkollok nies jipprova jagħmlu wedet u laqqas iżommuhom. Ġesu jaf x'in il-paċenzja l-aħwa. Sa l-aħħar baqa' fil-paċenzja jieħu paċenzja man-nies. Meta kulħadd telqu baqa' jieħu paċenzja sal-aħħar nifs. U meta għamel mowt baqa' jieħu paċenzja. Għax minn dak il-ġurnata
sissa għadu jħu paċenzja bina. Grazzi Ġesu ta' paċenzja tiegħek mulej. Grazzi ta' paċenzja tuħu bina Ġesu. Grazzi ta' paċenzja tiegħek mulej. Għax kieku Kalla ma kienx paċenzjuż waħwa l-ebda minna dinaw il-lejla. Mela jemrodux for granted. Jemrodux for granted l-aħwa. Kemmu paċenzjuż maħna l-mulej, kemm juħobna Ġesu. Noduħ bis-serjetà għax Ġesu jixraqlu arusa bla teba. Ġesu jixraqlu arusa li vera timxi miegħu għal-ponesta miegħu. Intom li intom iż-żewġin u għandkom partner li intom b'grazzi tal timxu għazwiċ. Kif tħossukom hekk il-partner u companion tagħkom ma jkunx lojali? Tħossukom dispiċut, tħossukom imweġġajn, hekk iħossu l-mulej l-aħwa, hekk iħossu meta ma nimxux miegħu kif hemm miktub fil-kelma. Kristu jxaqlu l-aħjar ħuti għax tagħna kollox biex jorina triq tal-imħabba tiegħu il-verità li teħlisna li huwa hu. Diki kemm ħabna Ġesu l-aħwa, mhux xajta x'għamel għalina l-mulej. Ġesu kemm inti twajjeb mulej, kemm inti twajjeb mulej. U dik importanti l-aħwa jkollna qalb ta' gratitudni l-aħwa. Għax il-qalb ta' gratitudni hija difiża kontra id-disperazzjoni u l-imrar. Importanti ħuti, qalb ta' gratitudni għax meta tkun grateful teġbet iktar barkiet biex tkun iktar grateful għalihom. Immek gerger ħin kollu u tmaqdar u tottajt gossiping u slandering jidispeċini ngħid l-Alla dek ma tafux. Għaxek taf l-Alla ħatteġ b'qalb ta' gratitudni. Għaxek gratitudni li Alla tġib il-fer. Il-gratitudni li Alla tġib il-barkit tal-Alla. So importanti nkunu gratitudni l-aħwa. Gratitudni importanti. Għax iktar tkun grat, iktar Alla jbirkek. U iktar tkun grat, iktar jkompli jbirkek. U l-kalċi tijak tfawar bil-glorja tal-Alla l-ħuti. Għabek importanti, kunu grati. U tudu xej for granted. Gratitudni importanti ħafna, speċjalment f'da żmien, fl-aħħar żmien. Importanti nkunu grateful. Mhux ingorru. Imma għax tajd li ma tax miexi xaddej, mulej għalfej ġibni f'da żmien, kulħadd joqtol, kulħadd jobot, ħafna ħażin għalfej mulej. Il-mulej taf xajdlek, ibni binti, jimbatek f'da żmien, biss inti tkun is-soluzzjoni fija għal da żmien. Il-mulej jgħidlek ibni binti jimbatek f'da żmien biss tkun id-dawl fid-dlam. Ibni binti jimbatek f'da żmien biss tkun ix-xhieda tiegħi. Ma tibżax għax hekk jien miegħek ħadd ma jista' jkun kontra tiegħek. Jkun infaħħar Ġesu Kristu. Grazzi mulej. U ngħidilkom ħuti, tibżawx. Anke tħoss tajdu li ma' Brother Kurt, ma tantx naf nippretka, ma tantx naf nitkellem, jien ġieli nitkellem u klim nibda jeħel ma' ħalqi jew nibda ħossni mistħi, jew jkolli mistħija jew nibda jkolli dubju. Tibżawx. Alla jista' juża kulħadd. Alla m'għandu l-ebda preferenzi aħjar mill-ħadd ieħor. Alla taf xixtieq minn għandkom biss qalb miftuħa u jagħmel kollox hu mbagħad u jtik il-grazzja. God looks for availability. Għala tifittex il dak il-qalb li jixti jaqdi. Anke mhux kapaċi, Alla ħajtik il-grazzja. Għandna eżempju fil-Testament l-Antik, fil-Patt l-Antik. Mose kien jistutter, he used to stutter. Xorta l-mulej użax waħda kbira l-mulej, u zaħpa wieħed profet bar heroes tal-Bibja. U dan kien jeħel bil-klim, kien jisiba diffiċli biss jitkellem. Xorta użaħ il-mulej, so tibżax. Għek tħossuk dajef, il-mulej xorta ħajużak tafda fih. Fiddu fija tijak, il-qawwa ta' mulej tkun kbira, għek t-ċedi fidejh. Alla kollox jista' jifdi, għek tafda, ma tibżax. Tibżax, jisek l-esperienza tijaj mux għandijak najti, meta kont zaħi. Kelli kondizjoni li kont pal Mose, nistaterja, ma kontx naf nitkellem, kont dom bis nibda nitkellem, kont daydreamer, kont per eżempju fil-klassi enċassa, ma stax nikkonċentra, fil-fat kienu kaċċuni, mill-klassi dejjem kont mkaċċi u bulid, għabaddu fija li kelli, imma ħanajdlek. Għara xet jgħamil il-lejla mulej, għet jużani bis najd l-kelma. Għara kemmu kbir il-mulej ta' sow jifejja, il-mulej ta' sow jeħles, il-mulej ta' sow għatajjeb. Jien nistanajt, għax għaddejt minna, jiena nafxi fisser,
li ma tkunx kapaċi titkellem, ma tafx tajt, ma tafx kif ħadd tikkonċentra, inkont imbagħad ibdew l-affarijiet, imma Ġesu fejjaqni għax meta dort lejn Ġesu il-mulej ġabni kreazzjoni ġdida u għamel kollox ġdid. Mela tibżax, anke tħossok li m'intix kapaċi. Il-mulej ħajtik il-saħħa u l-grazzja meta tafda fih. Tibżax, ma dekx fejn tibża. Il-mulej ħajtik il-grazzja. Ek tiċċekken fil-prezenza tiegħu il-mulej ħajollik il-fuq, glorja Ġesu. Halleluja, halleluja, halleluja. U nerġa' ngħidlek, nerġa' nsemmi profeti antiki bħal Elija. Mhux tal-pastizzità u tal-pasti ħamrun, Elija tal-Bibja, ma mhux moħna fl-ikel. Elija, profet Elija, għamel ħafna mirakli kbar u għalloża ġab in-nar mis-sema kontra profeti ta' Baal, profeti pagani. U għorik il-qawwa tiegħu, il-qawwa ta' mulej fih. Imma x'ġara ftit wara. Beza, ġi despaired, ġi tilef minn high mood, ġi low mood. Illum kieku, taf xajdulu dak, kieku l-lum jajdulu bipolar, għax l-lum kollox għaw kondizzjoni. Imma rritu attent, għax daw kondizzjoniet flokki ħelsuk, iġibu f'katina u iġibu tħossok li hemm xi ħaġa ħażina fik, meta m'hemm xejn ħażin fik, għax Ġesu Kristu jħobbok u Ġesu jitiħelsek u jekk tafda fih jħelsek tas-sow. U kif qed insemmi Talija, dak kien ieħor għal xagħmel ma wara ara kif spiċċa moħħu minn ħajġi low. Xorta l-mulej użaħ u xorta ħajużar kulħadd min jifittex lilu u min jażel lilu. Anke tkun mhux kapaċi minn għalik jekk ma tafx iskola. Alla xorta jista' jużak hekk tagħmel lilu l-ewwel. Alla jista' jifdi kollox. Imma trid tallih jaħdem fik. Trid taċċettah jaħdem fik. Trid talliħu jkun l-ewwel. U l-mulej jgħidilna il-wedit tiegħi ma kollha iva amen u tibżawx. You will make it to the other side. Grazzi Ġesu. Hallelujah. Jikun infaħħar Ġesu ħuti, tibżawx tas-sow, m'intkomx qed id-dinja jgħidilkom il-mulej, ma tkomx għalfejn tibżaw minn xejn, ma tkomx għalfejn tibżaw għax il-mulej qed magħkom. U kif jgħidilna ejja mmorru Psalm 23 verse 1, li dis-salmija salmijiet favoriti tiegħi, Psalm 23 verse 1. Il-mulej u rajti għaj xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jgħedni. Dejn l-ilma fejn istriħ joħodni. Emu jirrejaqni. Jimexxini fit-triq tas-sowa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fuq mudlam, ma nibżax minn ħsara, għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Inti teħi mejda lija u dimlu duwa tijaj. Bizzejt tidlik li rasi u kalċi tijaj tfawar li. Mija iva jimxu tibija uħnina. Il-jim kolla taħajti u namur f'dar mulej sekem indum ħaj. Għala xweda sabiħa din laħwa li tasum il-mulej rajtana. Xejn ma jonqosna, xejn ma jonqosna mal-mulej laħwa. Xejn. Ma tridx sottajt ma jien mandixek kif ħanej xada. Sena għamel għada biex ikon il-paga. Ek il-paga ta' xogħol ma titħolx. Sena għamel jien. Ħuti. Toħdux tgħixu bil-mentalità tad-dinja. Istatna talla hija il-skop ta' ħajjitkom u statna talla jaqwa mis-statna ta' d-dinja. Ġesu jgħidilna tikudawx fuq għada, fitxu statna talla l-ewwel u Alla jipprovdilkom il-ħobża ta' kuljum. Tibżawx jgħidilkom il-mulej, jipprovdi l-safar mhux ħajħossib lilkom, tinkutawx fuq għada. Il-mulej ħajħossibek hekk ikun l-ewwel fil-ħajja tiegħek. Għamil il-mulej l-ewwel u mal-mulej tkun l-ewwel dejjem. Mal-mulej terbaħ dejjem. Mela għamil Ġesu l-ewwel u mhux ħajdispiċik laħwa għax meta mulej l-ewwel f'ħajtek inti terbaħ dejjem. Grazzi Ġesu. Għabek importanti laħwa li ma rridx tibża x'qed jaħsbu n-nies fuqek. Ju ma rridx tibża qed titlef xogħolok jekk ħadkellem fuq Ġesu. Ma rridx tibża Ekin nisħadu kontri għax it-tajt Ġesu ma jridx paċi fid-dinja ma jrid li nimxu miegħu biss mhux naħdmu għal aktar ta' reliġjonijiet. Tibżax tgħidilhom li Ġesu biss huwa triq għand il-missier. Tibżax tgħidilhom in-nies li paċi ma sax ikun ma twemmin fals, imma paċi f'Kristu biss. Tibżax hekk ikaċċuk minn xogħol, jew tispiċċa bla paga u mkaċċi mid-dar. Tibżax għax il-mulej huwa miegħek u hekk il-mulej miegħek ħadd ma jista' jkun kontra tiegħek. Tibżawx laħwa.
Ma tix tibża minn xejn, għax Ġesu huwa fuq kulħadd. U dak li s-spirtu li għajem Kristu mill-imwiet jgħixu fikom, intom għandkom l-qawwa tal-qawmin, għandkom il-qawwa ta' Kristu. L-istess natura li huwa Kristu inti jekk inti bil-grazzja. Ħabba ngħidha bil-Malti b'Ingliż nafu, ħudu paċenzja bija, prova ngħidha. Li huwa fin-natura tiegħu, inti jekk inti fil-grazzja tiegħu. Għax kif inhu inti jekk inti tassew bil-grazzja tiegħu, inti riflessjoni tiegħu. U dik għandna nifhmuha tassew l-aħwa x'barka dik ma għalfejn trid tgħix fid-dubju fil-biża'. Alla jipprovdilek għandek kollox li hu Alla huwa tiegħek l-aħwa. Intom spiritu waħda mal-mulej. Hekk kollox li hu tiegħu huwa tiegħek. Ma tibżax hekk ikeċċuk mix-xogħol jew ikeċċuk mid-dar. Tibżax għax għandek treġor aqwa minn id-dinja. Għandek it-treġor tal-ħajja ta' dejjem. Halleluja, grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Għabek laħba tibżawx, nerġa' ngħidilkom tgħidli kemm ħadhom tajt il-kelma tibżawx, għax hi kelma importanti, għax ħafna jgħixu fil-biża'. U min jgħix fil-biża' ma jaromx il-weddit Alla, għax il-biża' tmur kontra l-fidi. Il-fidi taħdem bl-imħabba ta' Kristu, bil-verità li tkun taf minnu Kristu u timxi f'dik il-qawwa, mhux bil-biża', għax il-biża' tżommok lura, il-biża' ġibek skjav, imma meta tkun taf minnu Kristu, dik il-qawwa tagħtik il-ħelsin u l-qawwa li tkun dawl fid-dlam. Glorja għal Ġesu. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Kemm inti tajjeb mulej. Kemm inti tajjeb mulej. Grazzi Ġesu kemm inti tajjeb mulej. Kemm hu sab il-mulej l-aħwa. Kemm hemm fil-kbar il-mulej l-aħwa. Għanna Ġesu l-aqwa wieħed, l-aqwa maħbub. X'għandna bżonn iktar? Ma għandna bżonn xejn li flilu. Ma tibżawx. Tibżawx u tgħodux tinkwitaw fuq għada. Tgħodux tinkwitaw fuq x'ħasbu nies fuqkom. Tgħodux tinkwitaw se jiġri minnkom. Għax hekk intom fil-mulej, intom sejf, intom salvati, intom fil-paċi, intom fil-mistrieħ Alla il-missier. Nixtieq morru Colossians 3 ġin vera skrittura li fi ħafna xomot. Colossians 3, Colossians 3, vers 1. Colossians 3, vers 1. Jekk intom xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ewwel weċ ta' sema, fejn Kristu jiet fuq l-lemin Alla. Qasbu fil-weċ ta' sema, mhux f'dawk tal-art, ismaw din l-aħwa. Għax intom mejtin mid-dinja, imma ħajitkom hija moħbija fl-imkien ma' Kristu f'Alla. Għajta tajdinna tassow li għan ħajtna mejta mid-dinja, ma tgħix kif tgħix id-dinja, għix moħbi f'Kristu. Pal mara li għakolla tarbija fil-ġuf. Il-tarbija ma tinkwitax, għax edha sej fil-ġuf tomma. Ma tinkwita fuq xejn, għax taf li jomma tuħussieba f'dak il-ġuf qaddis. U int l-istess, inti tmoħbi f'Kristu, u Kristu jħussiebek, għat jiddefendik mill-affarijiet li laqqassaf xed jiġru. Laqqassaf xed jiġi palissa madwar id-dinja. U aħna dinaw nfaħru l-Alla, miex barka dik l-aħwa. Ejja ma ngorru xejn, ma nagħdu xejn for granted, imma nkunu grati, għax gratitudni hija li tiġbed il-mirakli u l-qawwa tal-mulej. Grazzi Ġesu. Thank you, Jesus. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Kemm inti twajjeb Ġesu. Oh Ġesu kemm inti twajjeb mulej. Oh mulej kemm inti twajjeb. Grazzi Ġesu Kristu. Tassew l-aħwa. Ejja nagħmlu kuraġġ f'da żmien. No matter what li jiġri, aħna nafu li aħna rebbieħa. Aħna nafu li ħadd ma jista' jifidna mill-imħabba Alla. Aħna nafu li dak li jiġu fina Kristu kbar minn dak li hemm fid-dinja. Aħna nafu li Kristu għallinna laqas l-infern taqleb il-Knisja tiegħu. U meta kien jgħid Knisja ma kienx jgħid istituzzjoni Kattolika Romana jew ġo ħafna wara, il-Knisja kien jgħid Kristu għal-ġismu. Aħna Knisja ta' Kristu. Ma ngħixu pa' Knisja ta' Kristu. Ngħixu b'dik il-qawwa ta' Spiritu Santu. Ngħixu bil-fidi fil-qawmin ta' Kristu. Għax is-Spiritu li qajjem Kristu mill-imwiet jgħixu fina. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Kemm inti twajjeb mulej, kemm inti twajjeb mulej, kemm inti twajjeb Ġesu. U wara kif qed jgħidu palissa, qed jgħidu kontra ħajkun insemmih kontra Trump, ħanajdlek, ħankun asmakom. Preferi Trump mill-Papa, saħudu kontrija, imma tajt il-verata tajt għalfej, tajt preferi Trump, tajdu li għalfej jien preferi Trump
mill-Papa. Hija sempliċi. Għax Trump qed juru l-qalb vera xem f'qalbu. Qed jimxi għal ġustizzja kif hemm fil-kelma talla. U l-Papa laqas qed jemmen xem fil-kelma talla, għax fil-kelma talla miktub li dawn ma jmurx madlam u dan il-Papa qed jippritka ninaqdu mar-reġjunijiet kollha meta tmur kontra l-kelma li qed jippritka hu suppost. So fejn hemmen Trump xi ħadd li qed naqas taf li qed ikun reali flok ma' xi ħadd li qed jikdeb u qed jilagħba ta' peacemaker meta laqas qed jgħid xem miktub qed jitħaq bin-nies b'kelma waħda. Fejn nimxi ma' Trump, meta naf Trump għal-inqas qed ikun onest, qed jimxi ma' xi tħoss f'qalb tiegħu flok jilagħba ta' xi ħaġa li mhuwiex. U kull rispett, Trump taf fejjat miegħu, dal-Papa ma tax fejjat miegħu, għax ikun vera Papa tal kif jgħidu jimxi mal-Bibbja. Jaf li fil-Bibbja miktub li d-daw ma jmurx madlam, jaf li fil-Bibbja miktub Ġesu biss huwa triqant il-missier, kif jiġi prova jagħmel tallim għaqda ma reġulet folots. Ma nafx ħaġa ma tagħmel sens laħwa. So dal-Papa ma sistafdaħ għax vera huwa ġenwin. Mhux ħajda kliem għax jaf fil-Bibbja li jaqra suppost li jaqra, jaf xem li fil-Bibbja hemm kontra li qed jgħidu. So din torik kbira ta' sow laħwa. Għabbek importanti nżommu għajnejna fuq Ġesu Kristu. Nżommu għajnejna fuq Ġesu laħwa. Għax Ġesu stessa l-inna, kif nerġa' ngħidilkom, fl-aħħar żmien jkollhom kbira u l-edaw laħwa. Qiegħda fid-dinja totalment. Qiegħda fid-dinja tiġri palissa. Imma aħna ma nibżawx għax għandna l-isbaħ weda, għandna l-isbaħ rebħa, għandna l-isbaħ verità li Ġesu Kristu qiegħed magħna sal-aħħar u nista' nifirħu fih għax ma' Kristu nerbħu dejjem. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Nixtieq narab dis-Psalm, this verse li fija xtomot ħafna, Psalm 91, 14 to 16. Vera weda sabiħa mill-mulej, weda li għanna nasbu fuqa xi weda tal-mulej, weda tal-la. Grazzi Ġesu, grazzi Ġesu, grazzi Ġesu. Minn 14 sa 16, għax xajdilna hawnhekk. La taħbeb miegħi, jien neħelsu, lara fismi jiena inħarsu. U jsejjaħli u jiena nwiġbu, miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu. Neħelsu u nerfalu ġieħu u b'umor twil nimlih u nurih is-salvazzjoni tiegħi. Grazzi Ġesu! Ġesu jgħidilna l-aħwa li fl-aħħar aħna ħanerbħu miegħu, li aħna tiegħu, aħna ħanerbħu mal-mulej, għax aħna tal-mulej, aħna tiegħu u nibqgħu tiegħu għal dejjem ta' dejjem. U mal-mulej tas-sow hemm il-ħajja bil-kotra għax Ġesu għalinna jien ġejt intikom ħajja bil-kotra, ħajja bl-abbundanza. U x'inhi dik l-abbundanza? In-natura divina tal-la, l-word glorjuża, il-word glorjuża tal-mulej, x'word glorjuża għandna l-aħwa. Kif tgħidilna fi ktieb ta' Ecclesiastes 7:8, it-tmiem ta' kull bidu u aħjar mill-bidu tiegħu, tas-sow l-aħwa, tas-sow qabel nispiċċa naqsam għax diskutura f'qalbi li nixtieq naqsam magħkom. Jgħidilna tas-sow, it-tmiem ta' kull ħaġa hija aħjar mill-bidu tagħha. Għal dawk li huma paċenzjużi fis-spirtu u mhux kburin fis-spirtu. Ma x'inhi s-secret li kunu paċenzjużi l-aħwa, nibqgħu nafdaw f'Ġesu no matter what, nibqgħu nimxu ma' Kristu, nkunu xhieda ta' Kristu u tmiem tal-kull ħaġa, tmiem tal-ħaġa, tmiem tal-xiex għaddejn minna tkun aħjar mill-bidu tagħna għax il-mulej tas-sow jagħmel kollox ġdid u fl-aħħar kull irkoppa tmin, kull insin jisqar li Ġesu Kristu huwa l-mulej. Halleluja! Halleluja! Grazzi Ġesu. Ħudi, ħudi, faħru Ġesu fl-imkienu. Għaw xaħat l-lum għall-ewwel darba. U għak ma tajt ħajtek il-Ġesu. U di xitata ħajtek il-Ġesu. Ġesu jgħidlek, ej għandi, u ntik il-mistriħ li tixtieq, ntik dak il-paċi li jien biss nista' ntik. Ejja uħroġ għat-talb
u nitolbu miegħek u inti l-ewwel darba li tixtieq ħajtek Ġesu għajdi talba miegħi. O missier niggrazzjawk li tal tbat libnek Ġesu Kristu biex jurina triq tal-ħajja ta' dejjem li s-salva pad-dnub tagħna biex jifdina u jissalvana. Aħna nammettu Ġesu Kristu li għandna bżonnok biex nsalvaw. Għaffirna ta' dnub tagħna Ġesu u mlina bi-Spiritu Santu tina l-fer tiegħek bħala s-saħħa tagħna, tina l-kuraġġ u l-qawwa li ngħixu daw fid-dlam, ngħixu rebbieħa miegħek mulej. Grazzi missier ta' bidu ġdid fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. U għal dawk li intom fuq Facebook u YouTube, nigrazzja mulej għalikom, aħna nidu beċir bikom, nisperaw narawkom, is-Sibt għandna mis-7 qudiem u l-Ħadd bil-Ingliż mill-10 qudiem. Ejjew magħna, ejjew nfaħru l-Alla flimkien, ejja ngawdu Ġesu flimkien, ejja nibnu xulxin, ejja ngħixu fil-qawwa tal-Alla u ejja nkunu mberkin permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Halleluja! Grazzi Ġesu! Grazzi Ġesu! Grazzi Ġesu! Grazzi Ġesu! Ekkaw xadla